Din il-ġimgħa pajjiżna kien it-tieni l-aktar fl-Ewropa li fih kienu qed isiru l-aktar testijiet tal-COVID-19. Dan intqal f'rapport tal-Gozzetta Kulħadd li spjega kif hekk pajjiżna għandu fost l-ogħla rati tat-testjar biex jinqabdu kemm jista' jkun każijiet bilan li dan il-virus ma jkomplix jinxteret. Dan ikkonfermaw kemm l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa ilħu u anke s-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmin Gawċi. Huma qalu li l-aqwa miżura kontra t-tixrid tal-Koronavirus huwa l-ittestjar, inkluż ta' dawk il-persuni li m'għandhomx sintomi, kif ukoll l-intraċċar tal-kuntatti sabiex jiġu identifikati dawk il-persuni li kellhom kuntatt ma' persuni pożittivi. Skont linji gwida tal-Aqda Dinjija tas-Saħħa, persuna minn kull 1000 għandha tkun ittestjata kull ġimgħa. Imma f'pajjiżna qed isir dan fl-ewwel 4 sigħat tal-ġimgħa. Dan fid-dawl il-ħames li għadda f'pajjiżna ittieħdu rekord ta' 2485 test, biex hekk jinqabżu 16,000 test fi żmien ġimgħa waħda. Dan ifisser żieda ta' 40% fl-ammont ta' testijiet. Meta wieħed iqabbel dan l-ammont ma' xhur differenti, isib li n-numru ta' testijiet hija aktar mid-doppju tat-testijiet li kienu jittieħdu fl-eqel tal-pandemija f'April li għadda. Fl-aħħar jiem, is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika saħqet li wieħed għandu dejjem jikkunsidra n-numru ta' testijiet li qegħdin isiru. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li meta wieħed iqabbel l-ammont ta' testijiet li saru l-ħames li għadda f'pajjiżna malat ta' residenti, isib li f'ġurnata ġew ittestjati aktar minn 0.5% tal-popolazzjoni. Din hija t-tieni l-ogħla rata fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi, wara l-Lussemburgu fejn ġew ittestjati 1%. Ta' min jinnota iżda li fil-Lussemburgu ir-rata mhix aġġustata għall-eluf kbar ta' ħaddiema residenti fil-pajjiż tal-madwar, bħal Franza u l-Ġermanja, li ta' kuljum jaqsmu biex jaħdmu f'dan il-pajjiż u li jkollhom jieħdu t-test hemmhekk. Fil-Kroazja ġew ittestjati 0.3 persuni għal kull 1000 ċittadin, jiġifieri 15-il darba inqas minn pajjiżna.